Użat il-letteratura bħala tarka kontra l-oppressjoni u ntbatet il-ħabs għax kienet tappoġġja lil kap tal-oppożizzjoni fil-Myanmar Aung San Suu Kyi. Ma Thida hija tabiba, kittieba u attivista ta' drittijiet tal-bniedem u f'Ottubru tal-1993 intbatet 20 sena ħabs għax kienet akkużata li perikolat il-paċi pubblika b'letteratura kontra r-reġim militari ta' pajjiżha. In 1993, I was arrested because of my involvement in the politics against the military regime at that time. Inħelset 5 snin wara minħabba raġunijiet ta' saħħa u l-kampanja li għamlula favorija organizzazzjonijiet bħal Amnesty International u PEN International. Tirakonta ma' Television Malta li grazzi għal-kidba irnexxilha taħrab mill-ambjent li sabet ruħha fih. Għalet li kienet tuża l-kidba bħala għodda biex timraf postijiet ħilsa mill-persekuzzjoni. For me, everything is more or less politics, but for the fictions, I use more the power of language. And the topic itself, it's not directly related to politics. Il-qagħda politika fit-Tunezija wkoll kienet il-fattur li xprunat li Lilia Ben Romdhane. Hija tispjega li wara r-rivoluzzjoni fit-Tunezija bdiet tuża l-kidbiet tagħha biex tikkomunika maż-żgħażagħ ħalli tgħinhom ma jaqgħux fin-nassa ta' radikaliżmu. Wara r-rivoluzzjoni tal-2011 fit-Tunezija, il-Rebija Arbija, kien hemm ħtieġa li gruppi differenti jinvolvu ruhom fil-mod artistiku fil-komunità biex il-komunità tkun tista' tesprimi ruħha, biex sabet il-vuċi tagħha anki permezz ta' dawn il-gruppi artistiċi. Iż-żewġ awturi ser jieħdu sehem fil-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta li jilħaq l-qofol tiegħu Forti Santirmu l-Belt mill-24 sas-26 ta' Awwissu. 12 l-awtur ser jiddiskutu l-kidbiet tagħhom u kif fost affarijiet oħra qed jiddakru minn modi moderni ta' komunikazzjoni bħal midja soċjali biex iwasslu l-letteratura tagħhom lill-udjenzi madwar id-dinja.